Il-lejla tajba. Bdejna xarabanku jekk ingħaqadtu magħna issa, il-lejla waslu magħna hawnhekk il-Prim Ministru ta' Malta, s-sinjura tiegħu, it-tifla tagħhom Giorgia May, qed jgħiduli li għadhom ma waslux qed nistennewhom, ħajkunu magħna tal-waqt il-lejla bħalma nagħmlu dejjem. Fis-snin kollha fejn saru Prim Ministri, Presidenti, arċisqijiet, kap tal-oppożizzjonijiet dejjem il-ġimgħa ta' wara jkunu hawn f'Xarabank biex nisimgħuhom. Kif qed intaraw, hawn ħafna entużjażmu fl-udjenza illi ġew apposta għal din l-okkażjoni. Ma nafx hekk dan il-lajat huwiex forsi jistgħu jgħiduli, okej, mela jidher allura li anke mill-entużjażmu wasal il-Prim Ministru għalhekk. Mingħajr telf ta' żmien, sinjuri, nilqa' magħna lill-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Robert Abela, is-sinjura tiegħu Dr. Lidia Abela u t-tifla tagħhom Giorgia May. Thank you. Kemm tidilhom fuq. Inti u t-tifla. Grazzi ħafna Prim Ministru. Grazzi ħafna tal-li ġejtu. Grazzi lilkom. Mill-qalb, naf li kienet ġimgħa impenjattiva ħafna. Fil-fatt, aħna fost ħafna ġurnalisti oħra, fost ħafna krugż oħrajn, konna qed nimxu dan il-pass, din il-vjaġġ pass magħkom u ġbarna ħafna filmati minn hawn minn hemm u għamilna il-vjaġġ tagħkom f'dan il-feature li aħna ngħidulu l-feature li waslek li wassalkom hawnhekk biex illum sirt Prim Ministru. Dan huwa l-vjaġġ tiegħek Dr. Robert Abela. L-ewwel ta' Diċembru 2017. Id-9 ta' filgħaxija. Għexieren ta' eluf ta' Maltin u Għawċin jinġabru quddiem it-television. Il-Prim Ministru Joseph Muscat se jagħmel messaġġ lin-nazzjon. Fil-messaġġ iħabbar li se jirriżenja minn Prim Ministru. Għalhekk se nkun qed nikteb lill-President tal-Partit Laburista biex jibda proċess li bih jingħażel mexxej ġdid tal-Partit Laburista sa nhar il-Ħadd 12 ta' Jannar 2020. Dakinhar jingħażel mexxej ġdid tal-Partit Laburista, jien mbagħad nirreżenja minn mexxej u nagħti f'idejn il-persuna magħżula u fil-jiem ta' wara nirreżenja minn Prim Ministru biex ikollna Prim Ministru ġdid. Minnu fih tibda kampanja biex jinstab mexxej ġdid għall-Partit Laburista u Prim Ministru ġdid għal Malta. Jikkontestaw għat-tmexxija l-Onorevoli Chris Fearn u l-Onorevoli Robert Abela. Tallimt ħafna kif tmexxi kabinet, kif tmexxi partit u kif tmexxi pajjiż, jiena nifhem illi jekk ningħata l-fiduċja dik l-esperjenza ħanuża għal tal-Maltin u l-Għawċin kollha. U jien bħala mexxej tal-Partit Laburista se nkun fuq id-dimnet biex dawk il-prinċipji, dawk il-valuri, l-onestà, l-integrità li naħsbu fiż-żgħir. Nimbuttom il-qudiem sabiex ikollna mhux biss partit aħjar imma wisq u wisq iżjed pajjiż li jkun wieħed aħjar. Issim 11 ta' Jannar 2020. Illum it-tesserati tal-Partit Laburista jivvutaw għal mexxej ġdid. It-8 ta' filgħodu tiftaħ il-votazzjoni. Jivvota Joseph Muscat. Ftit wara jaslu biex jivvotaw iż-żewġ kandidati. L-ewwel Chris Fearn, imbagħad Robert Abela. Tingħala il-votazzjoni u jibdew jaslu l-kaxxi tal-voti. Jibdew joddu l-voti. U t-tensjoni tibda tikber.
voting in the election. I'm inside Labour HQ in Hamrun. 3 sigħat wara li jibda l-att tal-voti, x'in-nofsija ta' filgħodu jibda jidher ċar li Robert Abela rebaħ din l-elezzjoni. Bil-kamera stana ta' Xarabank irnexxilna naqbdu l-mument li Georgia May waslet il-kwartieri tal-Partit Laburista. L-għada l-ħadd, Robert Abela jagħmel l-ewwel diskors bħala mexxej tal-Partit Laburista. Emozjonat? Emozjonat bil-ħafna mħabba li qegħdin turunu lejna, lej il-familja tiegħi, lej Marti Lidja, lej binti Georgia, lejja. Aħna wkoll inħobbukom. Inħobbukom. Partit wieħed, pajjiż wieħed, poplu wieħed, aħna il-koll ulied familja waħda. It-tnejn. Illum, il-Maltin u l-Awċin se jkollhom Prim Ministru ġdid. Is-satejn ta' wara nofsinhar. Ħafna nies jibdew jinġabru fi Pjazza San George. U jibdew jaslu l-membri parlamentari li se jkunu preżenti għal ġurament. U jaslu wkoll il-mama u l-papa tiegħu. X'parir tagħtih f'dan il-moment? Li dejjem iżomm saħħ mal-art, li dejjem il-kampanja tiegħu mint ħafna fiha, li dejjem il-kampanja tan-nies u jibqa' dejjem man-nies. Dak huwa importanti u qatt ma jinsa l-ewwel tarġa li tela minnha. Ninsabu fi Pjazza San George il-Belt qudiem il-Palazz tal-President il-ħin it-tlieta nieqes ftit minuti qed nistennew illi minn mument għal ieħor jitfaċċa hawnhekk il-Prim Ministru elett Robert Abela biex jidħol hemmhekk u jieħu l-ġurament tal-ħatra bħala l-Prim Ministru ta' Malta.
bis-saħħa tas-setat mutin lili l-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta b'dan naħtar l-Onorevoli Robert Abela, BALD, Advokat Tribunal Militensis, MP, bħala Prim Ministru. Jiena, Robert Abela, solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. U ekku Robert Abela għadu kif ġi maħtur uffiċjalment bħala l-Prim Ministru l-ġdid ta' Malta. Kellek ċans tarom dawk. Le, Illum qed tarhom l-ewwel darba. l-ewwel darba. Kellna wis xogħol din il-ġimgħa. Assumejt. Prim Ministru, ħafna. ħan jieħdok dakinhar li tfajt in-nomina, nixtieq noħodkom dakinhar li tfajt in-nomina. Ħajal u n-nomini l-aħħar ħin u tfajta l-aħħar ħin. X'ġara għalfejn domtu ma ddeċidejtu? L-eċitament naħseb, id-deċiżjoni meħuda kienet. Però huwa mument verament li diffiċli tiddeskrivih għaliex is-sens ta' responsabilità li tħoss, is-sens ta' emozzjoni, is-sens ta' mhux ħanejt biżamma taf li deħel għal xi ħaġa li fiha pis u responsabilità kbira, partikolarment fiċ-ċirkostanzi kif kienu dakinhar. Ġifieri mhix xi deċiżjoni li toħodha leġġerment, konnilna naħsbuha, konna nafu li f'xi mument jew ieħor kien se jasal dan il-mument. Però konna konvinti mill-pass li konna deħlin għalih kemm Lidija kif ukoll jiena u Ġorġa u kollha aħna ma' Ġorġa niddiskutu kollox.